Lovesong huwa dram ta' Abby Morgan li jinaqleb tal-Malti u li qed niddirriġi hawnhekk Theatre Next Door. Hija storja sempliċi ħafna dwar l-istorja ta' mħabba ta' koppja li naraw il-ġiex verżjonijiet tagħhom, il-verżjoni anzjana u l-verżjoni żagħżugħa. L-atturi huma Joseph Chaparra, Lino Mintoff, Marcelin Gallia u Mark Mifsud. Minkejja li x-xogħol huwa maqlub għall-Malti għandna ġiex rappreżentazzjonijiet li ser ikollhom ukoll ser titles bl-Ingliż għall-udjenza li ma titkellimx u ma tifhimx bil-Malti. Ix-xogħol jiftaħ fis-16 ta' frar u għandu ġiex weekends ir-rappreżentazzjonijiet tal-ħadd huma dawk li għandhom ser titles bl-Ingliż. Dan huwa xogħol ovvjament li għandu tim kbir warajh għandna l-moviment, il-kompożizzjoni tal-mużika. Huwa xogħol li naħseb jappella għal kulħadd.